Aħna fost l-eħxen nies l-Ewropa u fid-dinja, l-ewwel Alla Maltija kienet il-mara l-ħoxna. Dan il-pajjiż għandu l-grass fid-DNA. Jekk din maħniex ħandaħlu li l-obeżità hija marda, l-approach tagħna ħajkun soft. Il-predeċessuri tiegħek kienu soft. Tassazzjoni ta' livelli ta' sokkor fl-ikel u x-xorb. Taqbel magħha inti? Ja, assolutament. Il-min trid tipperswadi. Ir-restrizzjonijiet fuq reklamar ta' junk food li tfal fiċ-Ċili ħardmet ħafna. Ma narax għaliex m'għandix taħdem Malta wkoll. Inti sejjaħ dawn l-injezzjonijiet bħala parti mill-pedament ewlieni. Jekk hemm operation li jien nagħmel ilek, jekk għandek mar tal-qalb naqqaslek ir-riskju li għabdek heart attack. Mort nara abik tiegħi u jgħid l-isptar l-ikel illi tawh kienet muffin, tortellini bil-krema, ma kellniex għażla aħjar. Ħadd tagħmel xi ħaġa wkoll dwar il-vending machines? Fottejt lid-dieta, Ministru. Ministru? Nsellimlek. Insellem lilek u merħba fil-każin. Grazzi ħafna. Grazzi. Ministru, nibda b'mistoqsija pjuttost skietta. F'ħafna kategoriji aħna fost l-eħxen nies fl-Ewropa u anke fid-dinja, l-iżjed inattivi, l-iżjed li nużaw il-karozza, l-iżjed pajjiż mibni fl-Ewropa, fost l-inqas li għandna spazji miftuħa, waħda mill-ogħla prevalenzi tad-diabete tinstabaw Malta, tal-attakki kardjaċi wkoll, wieħed mill-iżjed podcast segwiti jismu Bite to Bacon. U kien ukoll preżentat minn tejmin nies li huma pjuttost indaqsin. L-ewwel Alla Maltija kienet il-mara l-ħoxna. Dan il-pajjiż għandu l-grass fid-DNA u aktar minn hekk. Ħafna ministri ġew, ħafna ministri fallew, għalfejn temmen li se tkun int illi tbiddel il-perkors. Qabel xejn ma ġejt bl-ebda preżunzjoni li ħankun xi tip ta' messija fejn għandha x'taqsam l-obeżità. Jiena naħseb li dan il-ferment, dan diskors pubbliku li huwa importanti u interessanti. Jiena nemmen li kminister żball fit-8 ta' April ktibt artiklu fit-Times dwar ħsibiet tiegħi dwar l-obeżità. Minn dakinhar il-ġurnalista tat-Times Emma Borch, jekk minister żball il-ġimgħa l-oħra, konna qed nillonċjaw servizz tal-hotline il-ġdida l-1400 tal-emerġenza. U ovvjament wara launch ikun hemm ħin għal mistoqsijiet u Emma direttament saqsitni il-gvern u x'ħajissupplixxi dawk li jgħidulhom u jiena ma nistax insemmi ismijiet trademarks bħalek dawk li jgħidulhom GLP-1 receptor agonist, jew GLP-1 agonist. Biex niftehmu ma' dawn l-injezzjonijiet li qed jitħattu ħafna dwarhom li jgħiduk illi ma jaqbdek xabtit tiekol u allura tnaqqas il-pis għal dawk qed ngħidu. Emma saqsitni il-mistoqsija point blank u ovvjament jiena ma stajtx inżomm lura milli ngħid li ejwa l-gvern qed jikkonsidra din il-miżura. Mhux biss imma, u ifhemni, it-Times għalmenu l-verżjoni online ġabet l-intervista kollha tiegħi. Jiena kont ċarissimu li dan l-obeżità tant hija kondizzjoni komplessa li jekk gvern ħajattakka fuq front wieħed biss, żgur mhux forsi li ħanfallu. Iktar ma' gvern jattakka frontijiet, iktar hemm ċans li l-problema tiġi megħluba. Il-gvern jista' jattakka kull front possibbli, imma inkun ħanerġa' ngħid preżuntus li ngħid li knattakkaw kull front ħanelbu għall-problema għax ħassasik naqra fuq il-fronti differenti, l-istrateġija tiegħek. Sintendi l-obeżità hija problema kemm fuq il-ħajja tal-persuna. Però anke fuq kemm tiswa l-settur tas-saħħa, jiġifieri hija problema illi jiena nħossu naħseb ħafna jħossu illi għandna bżonn
nimmitigawa li b'xi mod għandna bżonn nibdew tal-inqas insolvuha. Fil-fatt fl-2012 kien hemm diġà strateġija biex il-problema tal-ħxuna tal-piżejjed tiġi indirizzata, kellha numru ta' tiri fosthom li ikun hemm tnaqqis fl-obeżità tal-adulti, tnaqqis fl-adulti overweight, tnaqqis fit-tfal overweight u obeżi. Ministru, għalfejn ġara preċiżament l-oppost? Li ġara f'pajjiżna, ġara fil-pajjiżi l-oħrajn tista' tgħid kollha. Ejja naqtaw l-Olanda. Forsi naqtaw pajjiżi. Nofs ir-rata tal-obeżità tagħna, pereżempju, daw ġirien. Pajjiżi nordiċi bħal Sweden, aqta dawk. Il-WHO għandu program li huwa dedikat għall-obeżità, jismu The Acceleration Program, li jien sirt naf bih, ħankun onest, ftit tal-ġimgħat ilu meta kon Ġenevra għall-laqa tad-WHO. Ilu fis-seħħ sentejn, Malta ma kienx parti minnu, issa ovvjament Malta ħassir parti minnu. F'dawn il-pajjiżi li hemm f'dan l-Acceleration Program, ewlenin fosthom hemm Spanja, pereżempju, il-pajjiżi kollha alla volja kellhom strateġiji kontra l-obeżità, kollha kemm huma fallew. Ġifier din mhix xi ħaġa li ngħidu aħna the odd ones out. Però aħna fost iktar ħoxnin. Le, dak m'hemmx dubju u għalhekk aħna qed naħduha bis-serjetà. Issa rrid niddikjara daqsxejn konflitt ta' interess, għax ovvjament jien tabib. Jien speċjalist u l-ispeċjalitajiet tiegħi huma l-kanser u t-tieni waħda hija l-obeżità. Ġifieri din xi ħaġa li jiena moħħi nagħmel x'nagħmel immoldjat bi-prattika u bix-xjenza ta' kif wieħed għandu jitratta mal-obeżità. Imma l-istrateġija ta' pajjiżna għall-obeżità din mhix ġejja minni biss, ovvjament jiena bħala Ministru nista' ninfluwenza mingħajr l-ebda dubju. Imma aħna hawnhekk qed nitkellmu fuq framework ta' miżuri, il-framework li aħna ngħidulhom non-communicable diseases, NCDs. Bilna. Nista' nistaqsik, però ħanerġa' nistaqsik mistoqsija forsi nieħu tweġiba ftit iktar speċifika forsi, Ministru. Għalfejn kellna din l-istrateġija kienet ilha mill-2012, sal-2020 kellna naraw dak it-tnaqqisijiet kollha li jiena komunikajtlek, però rajna preċiżament l-oppost. Li nixtieq nifhem huwa x'għamilna ħażin ħalli fl-10 snin li ġejjin ma narawx l-istess riżultati. U hekk provajt ngħidlek, jiena billi qed insemmi pajjiżi oħra, jien m'iniex qed ngħid mela aħna fallejna bħalhom ma nagħmlu xejn. Jien li qed ngħidu jekk din hija problema li ma ġiex solvuta sa issa, biex nipprovaw insolvuha, irridu nħarsu lejha b'mod differenti, b'mod daqsxejn iktar realistiku, b'mod daqsxejn iktar bold, innovattiv. Issa nistgħu nitkellmu ħafna fuq affarijiet speċifiċi. Nixtieq li naslu hemmhekk fil-fatt. Imma jekk jogħġbok, jiena naħseb li id-diskors fuq l-obeżità irid jinqasam fuq żewġ binarji. Għandek il-binarju tal-prevenzjoni, għandek il-binarju ta' trattament. Jekk aħna ġejna u biex nitkellmu biss fuq prevenzjoni, inti lili qed tgħidli. Ħan nitkellmu fuq prevenzjoni lili għalmenu qed waħda poġġejt wara dari. Għas-sempliċi raġuni illi u dak li jiena naħseb li daqxen nieqes fid-diskors hemm barra x'jiena rajt kummenti u aħna narawhom il-kummenti u nixtarruhom. Jiena naħseb li id-diskors tiegħi li nibbet li anqal din id-diskussjoni jien hemmhekk kont qed nitkellem fuq trattament. Għad xi ħaġa fuq prevenzjoni u prevenzjoni hija key u aħna nemnu fil-prevenzjoni, però hi
Jiena xen jiġini xi ħadd b'kanser tal-frixa. Jien minix ħanoqgħod inkellmu, għax isma' kieku ma pejjibx u kieku kilt iktar frott u ħaxix. U kieku hekk u kieku hekk, il-pazjent bit-tumur tal-frixa. Għandna qbil perfett. Ġifieri, hemm treatment u hemm prevention. Mela, u fil-fatt eżatt, dak huwa l-pjan illi nistaqsik dwaru l-lejla. Fuq dawk iż-żewġ binarji separati, ħanibda bil-prevenzjoni. Għax dik jgħidu li hija għamil kura. Minn madwar 89 policy tal-istrateġija illi kienet infasla fl-2012, l-Awditur Ġenerali sab li ma ġew implementati xejn kienu dawk il-policies illi kienu jirrekjedu kuraġġ politiku. Ministru. Kellek ir-regoli fuq ir-reklamar tal-junk food, kellek it-taxxa fuq it-zokkor, skema biex li kell mhux nutrittiv jiġi indikat, infrastruttura li tifavorixxi il-mixi u ċ-ċikliżmu. Inti, se turina naqgħu kuraġġ? Jiena tkellim diġà fuq il-framework għall-NCDs. Fil-framework li ħirġa dal-waqt, għax din kienet għall-konsultazzjoni pubblika dal-aħħar ġimgħat. Kif għadt il-lemma Borċ, il-ġurnalista tat-Times, il-framework, ġifieri l-istrateġija, it's ripe biex toħroġ. Ovvjament, fija qed niddiskutu l-obeżità, għax l-obeżità hija marda, jiena naħseb waħda mill-kunċetti importanti u tgħidli qed titkellem fl-arja, m'iniex qed nitkellem fl-arja, jekk aħna il-kunċett ta' obeżità ħajjibqa' li din hija kundizzjoni, jekk din ġo moħħna maħniex ħandaħlu li l-obeżità hija marda, dik diġà l-approach tagħna għalija ħajkun soft. Ġifieri, kien propizju li WHO qed titratta din il-kundizzjoni bħala marda. Il-predeċessuri tiegħek ma kinux jittrattaw bħala marda? Le, mhux il-predeċessuri tiegħi, il-WHO iddeċidew li tiġi designated bħala marda milux xhur, sena sentejn ilu. Ġifieri, dik jiena għalija hija żvolta importanti. Semmejt il-kelma soft, semmejt il-kelma soft, Ministru. Il-predeċessuri tiegħek. Ma din il-problema li tiswina 20 ta' miljuni fis-sena. Li tafetwa daqshekk il-ħajja tan-nies b'mod akut. Kienu soft, ma kellhomx il-gazz jagħmlu dawn ir-regoli din it-taxxa din l-iskema li jitkellmu mal-Ministru tal-Infrastruttura jgħidu isma' għandna kellha 700 miljun. Dawn l-700 miljun infaqlihom b'mod illi iċ-ċiklisti ma tajniex kasom, ma tistax timxi fit-triq. Kienu dajfa u inti beħsibek tkun iktar b'saħħtek u kuraġġuż. Ħanerġa' ngħid, fil-framework li għandna aħna ħanerġgħu nagħmlu suġġerimenti li kienu diġà hemm u suġġerimenti ġodda, inti semmejt jekk fimtek sew affarijiet bħal front labeling tal-ikel. Affarijiet bħal eżerċizzju li dik għandna strateġija għalija, l-HEPA strategy li ħirġa dal-waqt fis-seħħ ukoll. Ġifieri, hemmhekk ħajkun hemm miżuri li iva diġà kienu suġġeriti u ħankun onest, dawn aħna rridu nibqgħu ninsistu fuqhom. Tgħidli imma mhux ovvja li n-nies għandhom jieklu inqas u jeżerċitaw iktar, iva dik hija t-teorija. Issa ħaniġu għall-prattika. Issa ħanerġa' ngħid forsi moħħi maġun b'mod li jiena s-soltu niltaqa' ma' pazjenti, issa m'għadniex niltaqa' ma' pazjenti, issa noperhom biss. Is-soltu niltaqa' ma' pazjenti jiena u l-kollegi tiegħi kollha li għandhom x'jaqsmu ma' das-settur li jiġu għandna ikunu overweight jew obeżi, ħafna drabi jkollhom marti ieħor assoċjat u daw ikunu persuni li pprovaw miljun tip ta' dieta. Marru ma nafx għand kemm dietitians, kellhom subscriptions għal ma nafx kemm il-ġim. Ġifieri, din xi ħaġa li hija importanti wkoll li pajjiżna japprezza li ħafna nies li jfittxu l-għajnuna għall-obeżità mhux qed jagħmlu dan
mill-lat kosmetiku, għax din hija xi ħaġa oħra insensittiva u li tweġġaħhom il dan nies min jiġi għandna biex jieħu parir għandu x'jagħmel operation jew le, għandu x'jieħu mediċina jew le. Min jiġi għandna ikun għadda minn ħafna hoops mingħajr suċċess. Issa hemmhekk li jidħol il-komplessità tal-obeżità għax inti għandek il-fattur, il-komponent tal-obeżità li huwa ġenetiku. Bil-Malti aħna ngħidu dak għadma tajba, għalmenu għaw deġek ngħidu. Ġifieri dak għala volja ma jikolx imma kabbari. Għandek ovvjament l-element tal-ikel li huwa addictive. Hemm dak l-element ukoll li ħafna mill-persuni li jfittxu l-għajnuna nifhem li hemm komponent importanti li huwa tal-individwu. Sewwa. Però jiena qed insaqsik fuq huwa il-parti tagħkom, tal-gvern, tal-istat, il-parti tal-policy, il-policy. Jiġifieri u fuq il-policy preventiva għalissa qed insaqsik, dawn ir-regoli inti qed tgħid, dawn ir-regoli pereżempju fuq reklamar tal-junk food, taxxa fuq it-zokkor, inti qed tgħid li bejwet wara naqblu u iktar tard ħansaqsik ukoll mal-im taqbel eżatt. Però xaħġa li jtħasseb il-ġuħut li kellimt, għallu nasma, daw l-affarijiet inna nafuhom mill-2012. Għalfejn mhux qed nimplementaw. Iktar inkwetanti huwa li issa minflok se nagħmlu dak li ilna nafu għal 13 il-sena, se nonfqu 300,000 euro oħrajn biex nerġgħu ninvestigaw bil-bidu minflok naqbdu l-barri meqrum. Qed ngħidu, isma' ħanerġa' nagħmlu r-riċerka biex naraw is-soċjetà x'għandha bżonn. Meta fil-fatt, Ministru, inti diġà taf is-soċjetà x'għandha bżonn. Qed nifhem. U n-nies qed jistaqsu forsi il-Ministru m'għandux il-kuraġġ jimplementa u qed jipprova jipposponi d-deċiżjonijiet tiegħu. Laqgħa xejn. Aħna bħala Ministeru ovvjament aħna favur healthy lifestyles u ħanimbuttawhom. Ħanerġa' ngħidlek, jien ma nistax ngħidilkom eżatt x'hemm fl-istrateġija għax l-ewwel net bl-amment ma niftakarx kull item. Imma ovvjament il-launch ħanerġa' ngħid ħajkun fi ftit żmien ieħor, ġifieri ftit ġranet oħra, u ħanitkellmu fuq front labeling, ħanitkellmu fuq tassazzjoni, ħanitkellmu fuq eżerċizzi. Ħanimplementaw? Aħna bħala Ministeru dawn huma affarijiet li ħanimbuttawhom. Issa l-approċ għal l-obeżità, l-approċ preventiv. Ma minn tridu timbuttawhom, Ministru, ma minn tridu timbuttawhom. Qed ngħidlek, dan huwa approach li it is a whole society, a whole government approach. M'hemm xejn din hija kelma li saret klixé li nużawha bosta drabi, ma m'hemm xejn li huwa iktar propizju milli tittekilja l-obeżità b'mod li huwa whole government. Għantik eżempji. Semmejna tassazzjoni ta' livelli ta' sokkor, flikel u x-xorb. Taqbel maħħa di? Assolutament. Taqbel ma taqbilx? Jiena nikkonkorri, mir-riċerka li għamilt, ġifieri iktar pereżempju l-Messiku, iktar l-Ingilterra, il-konsum ta' zokkor naqas meta kien hemm din it-tip ta' tassazzjoni, anzi dak li sibna illi ġara huwa li ċertu kumpaniji ddeċidew illi jerġgħu jagħmlu r-riċetta mill-bidu biex ma jiġux intaxxati daqshekk. Dik hija xi ħaġa li inti qed ħares lejha? Aħna qed inħarsu lejha, nista' nsemmilek il-pajjiż enormi għalfenna il-pajjiż Spanjol li f'sentejn mit-2022 minn mindu beda l-Acceleration Program qed jirreġistraw imħabba dawn it-tip ta' miżuri nuqqas fl-obeżità ta' 2%. Ġifieri maħniex qed ngħidu. Min ħajopponik fuq għadi? Min ħajopponini? Min ħajopponik? Il-min trid tipperswadi? Minix nifhem mistoqsija, skużani. Mela, inti qed li taqbel magħha dit-tassazzjoni, sewwa? Però għadek ma implementajtix. U qed nissuspetta ma implementajtix għax tipperswadi l-xi nies. Il-min għandek bżonn tipperswadi. Jiena ma nistax nimplementa xi ħaġa li għadna ma llonċjajtx. Ġifieri qegħdin nitkellmu we are preempting, we're jumping the gun. Jekk nista' ngħid hekk, imma ħaġa ħadd imbotta. Din xi ħaġa mhux jien il-Ministeru kollu
nimbotta. Taħt it-tmexxija tiegħek. Jien m'iniex il-Ministeru, let's go. Imma il-Ministru nkarigat biex iġġesti dak il-Ministeru. Mela, ħansaqsik fuq iktar ħwejjeġ li huma instabu li huma utli nara jekk inti jekk intix favurhom. Mela, indikazzjoni ċara fuq prodotti li huma nutrittivi u mhux nutrittivi dan il-front labeling. Iva, jiena nemmen li diġà jeżisti, imma nemmen li għandu jieħu aktar spenta. Ħankun onest, issa, forsi ħataħsbuni pessimist u anke forsi antipatku. Hemm limit ta' kemm front labeling ħajjin. Tajdli imma pajjiżi bħall-Italja li pereżempju front labeling fuq olive oil u prodotti tal-laġin, pasta, assolutament Italjani ma jridux front labeling. Dak ovvjament qed jagħtu dnubiet. Jiena l-opinjoni tiegħi din, u ovvjament naf inkun żbaljat. Front labeling in isolation, u anki mhux in isolation, jiena nemmen li mhux ħajħalli daqshekk impatt. Ħares lejn il-prodotti tat-tabak. Front labeling, ritratti ikexkxuk, imma despite the fact li għandek ritratti li waħxuk, xorta iż-żar u l-kbar jibqgħu ipejpu. Mela, it-tabak, interessanti, li ma kienx parti mir-riċerka tiegħi, ġifieri issa ħadd illuminani. It-tabak, wara li għamilnu dan il-front labeling, ma naqas. Ara, f'pajjiżna nies li jpejpu għandna bewwet ieħor 22%. Li hija rata inqas mill-leverage ta' l-Ewropa, which is good. We're nowhere close li bħall-Olanda u Sweden ħanarġa nsemmihom. Imma fadlinna ħafna x'naqtfu. Jidher li l-żgħażagħ jekk jistgħu jirċerkaw li waħda il-produzzjoni hawnhekk, jidher li l-żgħażagħ Maltin meta niġu għat-tipjib tat-tabak, aħna fost l-inqas fl-Ewropa jekk mhux l-inqas fl-Ewropa. Jiġifieri xi tip ta' impatt l-istrateġija tiegħek, jew l-istrateġija li aħna bħala pajjiż iddeċidejna li nimplementaw. Qiegħda fil-fatt taħdem, jekk tista' tirriċerka li waħda ġajjel u trid tweġiba. La darba l-indikazzjonijiet taħseb li ma jaħdmux, għalfejn qed implementhom xorta. Għaliex ħanerġa' ngħid, jekk nagħmlu strateġija li nipprovaw nattakkaw kollox, bil-forsi rridu nagħmluha. Mod simplistiku kif taħseb fija, ma dik hija l-verità. Li semmejna t-tabak huwa importanti. Għaliex? Għax it-tabak huwa addictive, ovvjament. U jiena diġà semmejt li komponent tal-obeżità huwa food addiction. Ġifieri, in some ways or another, li xi ħadd ipejjeb u li xi ħadd jiekol u jixrob ħafna għandhom x'jaqsmu. Mela, xtaqt insaqsik dwar ir-restrizzjonijiet fuq reklamar ta' junk food, partikolarment l-tfal. Fiċ-Ċili ħadmet ħafna, f'San Francisco ħadmet ħafna, f'Kalifornja ħadmet ħafna. Ma narax għaliex m'għandix taħdem Malta wkoll. U ħadkun favorija. Ħanerġa' ngħidlek, dawn miżuri li aħna kollha favorihom. Il-mistoqsija tiegħi hija ovvjament peress li qabel diġà kien hemm inqalilna isma' aħna favorihom ta' dawn l-affarijiet x'imkien weħilna, fejn weħilna. Forsi qabel il-kelma obeżità ma kienetx toħloq daqshekk furur daqskemm qed toħloq bħalissa. U għalhekk ma ndirizzajniex bis-serjetà li kienet teħtieġ? Ifhimni, ħanerġa' ngħid, ir-riżultati qed issemmihom inti. Ir-riżultati tagħna huma bħal riżultati ta' pajjiżi barranin. Għad fadlilna ħafna x'nagħmlu. Però Micheli bħal ta' pajjiżi barranin, xorta aħna nibqgħu fil-quċċata tal-klassifika. Ministru, kemm imutu n-nies f'Malta kull sena minħabba mart relatat direttament maħxuna? Onestament ma nistax nagħtik numru, imma nista' ngħidlek x'inhuma l-mart li huma assoċjati mal-obeżità. Ewlen infosthom f'pajjiżna huwa mart tal-qalb, ġifieri li għandek heart attacks, myocardial infarction, għandek congestive heart failure, għandek problemi ta' apoplesija, għandek problemi ta' failure ta' organi bħal fwiet, bħal kliewi,
Imbagħad għandek l-element fejn l-obeżità huwa a direct risk factor għal diversi tumuri. Ġifieri it-toll, il-problema ta' pajjiżna imħabba l-obeżità huwa kbir. Ovvjament, laqqas biss semmejt problemi bħal problemi tal-pulmun, dik li jgħidula obstructive sleep apnea. Ma semmejtx problemi ta' artrite, tal-irkubtej, tal-hips u tad-dar. Mhijiex partikolarment sorprendenti għalik li għadek kif elenkajt l-lista ta' komorbiditajiet illi huma serja ħafna, illi huma fatali, jew jekk mhux fatali verament naqsulek il-kwalità ta' ħajtek u qed tgħidli li qabel il-predeċessuri tiegħek ma kinux joħduha bis-serjetà illi qed toħodha inti. Dinja stqarrija pjuttost preokkupanti. Ġon, tpoġġilix kliem falqi, jiena maċċek, jiena għad li bħalissa is-soċjetà tagħna, il-poplu tagħna, bħal popli oħrajn, ma rridx nuża l-kelma fissazzjoni, immiwa. Jiena naħseb li l-awareness dwar l-obeżità bħalma pereżempju hemm l-awareness dwar is-saħħa mentali. Bħalissa hija ħajpjata jekk nista' nuża dik il-kelma, u allura gvern li qed jara dal-fenomenu iseħħ madwaru qed jiżbalja jekk ma jaġixxix bil-mod kif qed nippropon. Mela, iktar fuq il-prevenzjoni dal-waqt naslu għal-ħwejjeġ oħrajn, il-kirurġija barjatrika, il-semaglutide, però nixtieq nistaqsik dwar l-ikel ġewwa l-isptar. Reċentament mort nara ħabib tiegħi anzjan avanzat sew qiegħed l-isptar ma jistax joħroġ bis-sodda minħabba dak li seħħ insomma f'ħajtu. L-ikel illi tawh kienet muffin, kienet tortellini bil-krema, kienu tiġieġa bil-krema, kienet patata, jekk ma kellux id-diabeta, insomma, sospetta li qabbattu ilu. Da zokkor kollu, ma kellniex għażla aħjar minn floka. Rigward ikel ġewwa l-isptarijiet u l-istituzzjonijiet tagħna, ovvjament huwa diffiċli immens biex kull pazjent jieħu dak li jrid. L-ewwel nett meta il-palat ta' kulħadd huwa differenti. Inti qed titkellem naħseb jien fuq portion size? Mhux portion size, le, inti speċjalist tal-frixa, le? Porzjonijiet. Inti speċjalist tal-frixa, korrett. Forsi tista' tispjegana bħala speċjalist tal-frixa, tista' tispjega lill-pubbliku għalfejn ikla aġin, patata, muffin mimlija zokkor, tagħmel ħsara fl-ormoni endokronoloġika lill-pazjent qas biss jista' joħroġ mis-sodda. Dak it-zokkor fil-pankreas jagħmel. Ħankelmek da nispjegalek. Meta xi ħadd huwa marit, issa please tifmunix ħażin. Meta xi ħadd huwa marit u inti meta tiġi l-isptar inti we take it for granted li inti marit. Huwa faċli ħafna li anki ġast l-idea li inti qiegħed l-isptar, tgħidlix kif nispjega, imma speċjalment meta jidħol anzjan l-isptar, hemmhekk beda proċess dak li bl-Ingliż ngħidulu deconditioning. U fi żmien ftit sigħat ejja ngħidu ġurnata jumejn li kieku ikolli nimmeġerja inqis il-massa tal-masil tal-persuna, taf tkun Ġon, inti mibni sew. Meta tmiss mal-isptar, inti automatically tibda ssir deconditioned u titlef il-muscle mass. Xi ħaġa li it-term tagħha jekk trid tfittxu huwa sarkopenia. Issa, dan huwa probabbli sekondarju għal l-effetti ormonali li moħħok jibda jsir anzjuż għax qiegħed l-isptar, niġi jien nagħmellek xi operazzjoni ddum xi 8 sigħat, il-fizjoterapist iġalek toħroġ mis-sodda fit-8 ta' filgħodu. The long and short of it, x'in tidħol l-isptar inti, aħna nipprovaw. Intuk kemm jista' jkun kaloriji
li m'għandux jaqsam xejn mad-diskors tal-obeżità issa, please. Naqblu. Però ħan nispiċċa. Meta niġu għall-frixa, dan it-zokkor u l-karboidrati raffinati, meta naraw it-zokkor fil-muffins, il-patata li hija għandha high glycemic index, l-aġin l-istess. John, meta tkun marit, inti dak please toħdunix out of context. Hawnhekk qed nitkellem fuq xi ħadd li huwa marit l-isptar. Ħantik idea żgħira. Aħna illum il-ġurnata meta noperaw il xi ħadd nipprovaw nimplementaw strateġija jgħidula Enhanced Recovery Program. L-Enhanced Recovery Program jikkonsisti fli inti qabel ma tieħu l-oppju aħna nkunu nippreferuk li tkun ħadd dik li jgħidula carbohydrate load. Ġifieri kista jkun drink mimli zokkor. Għaliex? Għax is-sistema l-organizmu tiegħek biex jikkumbatti il-mart, biex jikkumbatti lili qed noperak, għandu bżonnu dak it-zokkor l-istess wara l-operation. Illum il-ġurnata aħna kemm jista' jkun ma nżommux il-pazjent sajjem, jien tatini xi ħaġa nara pazjent ġurnata wara ġurnata għaddej bid-drip hemmhekk għax dak mu jieħu xejn u l-masil nieżel minnu. Jiġifieri aħna meta tkun l-isptar aħna rriduk kista jkun overfed. Dan m'għandux jaqsam xejn mad-diskors tal-obeżità. Naqblu, jiġifieri ara ġed nifhmek. Jiġifieri meta nqulu qegħdin l-isptar huwa tajjeb illi once tkun konvalescenti ikollok iżjed kaloriji milli forsi tieħu d-dar minħabba li qed tirkupra li qed nistaqsi dwar huwa l-kwalità tal-kaloriji. Jekk karboidrati sempliċi li hemm fl-aġin u fil-muffins bħala zokkor u mhix ideali jew jekk biex iżomm il-muskolatura tiegħek u għax ideali li tieħu slow release carbohydrates pereżempju jew li tieħu proteini li għandhom branch chain amino acids li huma ħafna iktar utli biex jibru l-muskolatura. Dik hija l-qofol ta' din il-mistoqsija fil-verità. Any carbohydrate għalija will do. My success? Impossible without their support. They turned my passion into reality. And stood by us every step of the way. For your bigger dreams. APS Bank, values you can bank on. Introducing Schneider Charge, designed for any space, built to last. Effortless to control. Easy to install, monitored through your mobile app. Schneider Charge, home charging at its fastest. Mela, però l-len mill-pazjenti anka l-vending machines l-isptar huma problema. L-kafeterija l-istess, ħafna zokkor, ħafna karb sempliċi. Ma taħsibx illi din il-ħaġa għandha bżonn tinbidel radikalment, rapidament, meta tngħidu li ħanamlu bidla nazzjonali, imma l-isptar li ġestixxi inti bl-ikel tiegħu qed iħaxxen ergo bil-loġika tiegħek qed imarrat lin-nies. Naqbel miegħek, jiena nemmen li għalmenu ġewwa sptar fejn għandek ħwienet li qed jintużaw minn nies li ġeneralment jiġu hemmhekk on an outpatient basis. Najdu kif inhi. Xaħat wara operazzjoni kbira ma naħsibx li jkollu il-moħħ li jinżel it-tuck shop, jinżel il-kafetterija jiekol il-pastizzi. Situazzjoni fuqha? Aħna ħanerġa' ngħidlek, iva fl-assets tagħna l-istrateġija li ħankunu qegħdin inniedu
ħa niffollow jawa u nippuxjaw. Ġifieri tikkonċedi li hija problema, tikkonċedi, mhux tikkonċedi, qed taqsam magħna ma' nies hawnhekk fil-każin nies qed jarawna d-dar illi ħa tagħmel xi ħaġa dwarha, ħa tagħmel xi ħaġa wkoll dwar il-vending machines. Il-vending machines ma tantx. Nitkellem mill-esperjenza, nista' nitkellem jien mill-esperjenza. Kelli mmur nieħu lit-tifla f'nofs tal-lejl għax kellha bżonn insomma tmur l-emerġenza, ovvjament għamilna xi sigħat nistennew, waqt li għamilna xi sigħat nistennew jiena qabadni l-ġuħ, anka l-mara tiegħi qabadha l-ġuħ, dejt infittex mal-istar x'nista' niekol ħlief ċikkulajjiet, affarijiet tal-borza aħna ngħidulhom. U soft drinks ma kienx hemm u b'konsegwenza fottejt lid-dieta Ministru. John, toħodni falli kieku l-vending machines tiegħi. Imma, John, toħodni ħażin. Imma imbagħad jiena mbagħad tajli Ministru tas-Saħħa mhux suppost qed jitkellem hekk, imma jew wara kollox uman u xi trasgressjoni l-ammolaw ma nemminx li għandha. Trasgressjoni nagħmilha hekk irrid jien. Nemminx li għandha ta' ma taħsibx li għandek it-tieni l-għażla? Jekk irid nagħmel trasgressjoni, nagħmel trasgressjoni, all right. Forsi, all right, insomma, meta għandna l-iktar pajjiż obess fl-Ewropa, forsi le, forsi il-Ministru u l-binjiet li qed iġestix il-Ministru għandhom ikunu naqra iktar restrittivi, però semaj jekk jiena hemm l-għażla ta' ċikkolata, tieni wkoll l-għażla ta' frotta, jew tieni l-għażla ta' selid, jew tieni l-għażla ta' xi ħaġa li tikkonkorri ma' din il-missjoni li inti għandek illi jkollna pajjiż iktar sanu b'saħħtu u bnin. Issa ħanaddi għal-parti li m'għandix taqsam xejn mal-parti preventiva imma hija relatata mal-kura u fil-frattemp ukoll ħanaqsam magħkom statistika li qed jaqsmu miegħi il-produzzjoni. Malta has the second lowest rate of student smokers in Europe. A major survey carried out last year shows. Meta niġu għat-tipjib fost iż-żgħażagħ, Malta se jara pjuttost tajjeb għandek l-Ungerija li qiegħda ħafnola minna Slovakkja wkoll, l-Iżlanda għandha 13%, sa l-Iżlanda hija ġeneralment meqjusa mill-laqbiċi tas-saħħa, Malta 16%. Kongratulazzjoni liż-żgħażagħ u l-istudenti. Mela, ħanaqbdu issa dan is-semaglutide għal min qiegħed id-dar biex tifhmuna. Aħna qed nitkellmu fuq dawn l-injezzjonijiet illi jaqtawlek l-aptit u konsegwentament inqas ma tiekol inqas teħxin. Mela, inti sejjaħt daw l-injezzjonijiet bħala parti mill-pedament ewlieni tal-ġlieda kontra l-obeżità, għalfej għamilta dil-istqarrija inti? Pedament ewlieni. Bħala parti mill-pedament ewlieni sejjaħtilha cornerstone. Pilastru, wieħed mill-pilastri, qabel xejn, però jiena qed nieħu pjaċir bil-rati ta' tipjib li qed tikkwota, però jiena u ħafna mill-kollegi tiegħi inkwetati bir-rata ta' vaping li hawn fiż-żgħar, dak li huwa nieqes hemmhekk fiż-żgħar minn tipjib ta' tabakk huwa prevalenti ħafna in teenagers li jivvejpjaw. Ġifieri dik xi ħaġa li ma tikkonsolanix għaliex għax nafu li vaping u affarijiet oħrajn, heated tobacco, they are gateways at the people later on in life. Ġifieri jiena qed nieħu pjaċir f'dik ir-rata. Il-vaping minnu nnifsu ma jagħmilx ġid. Ovvjament. Issa. Mela, allura is-semaglutide. Għalfej se jaħtilhom il-cornerstone hija l-kelma, forsi tittati l-interpretazzjoni tiegħek ta' dik il-kelma xi tfisser. Nista' nibda bispjega ta' x'inhuma u x'jagħmlu daw. Mela le? Mela, il-GLP-1 agonists huma trick, jekk nista' ngħidlek, huma they mimic ormoni fil-ġisem, sostanzi fil-ġisem li jiġu released meta aħna niklu. Meta aħna niklu joħorġu dawn il-ormoni li jgħidulna lilna kilt biżejjed, iqaf. All right?
Dik hija l-funzjoni bażika ta' kif dawn il-mediċini ma jħallukx tikol iktar, għax huma qed jgħidu l-moħħok inti kilt tikolx aktar. Imma l-iskop oriġinali tagħhom kien fid-diabete. Dawn il-mediċini meta teħodhom jistimulaw il-frixa biex tipproduċi l-insulina. Allura, dawn il-mediċini huma propjament cornerstone fit-trattament ta' zokkor type 2, mhux type 1, type 1 inutli. Imma zokkor ta' type 2 dawn huma the treatment par excellence, għax inti toħodhom u jistimulaw il-frixa biex tagħmel l-insulina. Type 2 diabetes inti ma għandekx biżejjed insulina, mela dil-mediċina iġġalek tagħmel iktar insulina. Hekk bdew bħala trattament għad-diabete, però indunajna li bħala side effect, jekk tista' tgħidlu hekk, dawn qed inaqsu il-peace tal-persuna bejn l-10 u l-20%. Issa, dak huwa side effect tajjeb. Il-kummenti li rajt, dawn huma mediċini li għandhom ħafna side effects. Jiena għajduli li ma mediċina għaw li m'għandix side effect. Tajdli dik mhix ġustifikazzjoni biex tużhom. Tixtieq forsi tindirissa xi miżinformazzjoni qabel ma nibda nsaqsik il-mistoqsijiet kritiċi, xi għandi kritika differenti minn dan li rajt inti. Ħanerġa' ngħid jiena idejquni il-kummenti fejn jgħidu li min jużhom dawn speċi qed jitkessaħ għax irid jidher aħjar. L-ewwel qed m'hemm xi ħażin li wieħed jipprova jidher aħjar. Imma li inti taqta barra li dawn il-mediċini qiegħdin hemm ħanerġa' ngħid biex jikkuraw id-diabete. 2 biex inaqsu il-peace. Issa ma is-side effects li tixtieq tindirizza li qed jgħid milli fimtek hemm xi nies li qed jgħidu isma' daw fihom daw is-side effects. U inti bħala Ministru tas-Saħħa tgħidilna mhux vera. Da ħajoqtluna kollha, dan il-qudiem ħassibu li huma ħżiena. L-ewwel nett il-mediċina hija materja li tinbidel il-ħin kollu. Imma jekk irridu nitkellmu fuq l-evidenza li għandna bħalissa fuq dawn it-tipi ta' mediċini, huma li il-profil tagħhom dawn they are the good guys, dawn huma mediċini li għandhom side effect profile li huwa ta' benefiċċju għal pazjent. Għandhom side effects, żgur li għandhom side effects. At best, ġifieri fl-aħjar ċirkustanza, 25% tal-pazjenti li jużawhom ħajkollhom xi tip ta' side effect li għandu x'jaqsam mal-istonku jew mal-imsari. Però għandna studji long term tagħhom daw il-mediċini. Aħna nagħmlu r-riċerka ġifieri fittixna kemm fittixna, ma stajniex insibu pereżempju long term longitudinal studies ta' pereżempju iktar minn 10 snin. 10 snin qasibnihom jeżistu. Nista' ngħidlek li dawn it-tip ta' mediċini ilhom jintużaw iktar minn 10 snin. Ġifieri dan fit-2013 nista' ngħidlek li diġà kienu forsi ma kinux daqshekk invoga. Li ma sibniex però ġieli nikkonkorri ma dali għadek kif għadt inti li ma stajniex insibu kien studji ta' nies illi damu jużaw. Ħareġi għall-mistoqsija. Is-semaglutide hija droga relattivament moderna. Relattivament. Nafu żewġ affarijiet dwarha. Nafu li la darba twaqqafa studju tal-Oxford University wera li ġeneralment terġa' teħxin u li long term studies ġifieri ta' nies illi jagħmlu iktar minn 5, 6, 7, 10 snin fuqha. Dan tip ta' studji aħna l-umenu ma sibniex jekk inti taf dwarhom tajjeb taqsamhom magħna. Dawn iż-żewġ problemi fil-fema tagħna jikkontradixxu l-xulxin għax minnaħa ma tistax inwaqqaflek is-semaglutide u minnaħa l-oħra għax inkella terġa' tmur square one u minnaħa l-oħra ma nafx iġrilek jekk inħallik fuq is-semaglutide għal 10 snin. Ministru, dawn iż-żewġ problemi kif jirrikonċiljaw ruhom ma' xulxin. Ara ħanajdlek kif. Mela aħna John bħala pajjiż u bħala sistema tas-saħħa spiss niġu kritikati li aħna qegħdin lura biex pajjiżna jidħlu mediċini innovattivi. Mediċini innovattivi bħal mediċini tal-kanċer li joħorġu dis-sena ikunu tant huma għoljin
li ġol Ewropa kollha jaffordjawhom biss il-Ġermanja. U aħna laggards jgħidulna. Għax ma naffordjawhomx. U ovvjament, għax l-industrija tipproduċi veru ftit fil-bidu. Nistgħu nindirizzaw semaglutite però Ministru. Dan Ħanamlek l-ewwel klejm, u għajdi jekk għandix korrett jew le. Nipprova nispjega. Il-GLP-1 agonist għat li ilhom fuq is-suq għal diversi snin. Għalina, jena, ħan ermijek issa, jena ordnajtu l-ewwel darba s-semaglutite kien għadu ma jeżistix Malta. Fit-2000 ftit qabel ma sirt Ministru insomma, 2022? Ministru, jiena għamilt lek żewġ tqarrijiet u nixtieq il-kritika tiegħek għal dawn żewġ tqarrijiet fejn jiena inkorrett jew fejn jiena korrett u dawn l-affarijiet inkwitaw. Mela, one, la darba twaqqaf semaglutite il-GLP-1 agonist. Sewa kun qed fuq xi xed nitkellmu. Ġeneralment terġa' tixin. U dil-ħaġa qed ngħidha wara li sibna analiżi ta' 11 studju illi saret mill-Università ta' Oxford illi saret preċiżament dan li qed ngħidlek jien. Huwa minnu li la darba twaqqafhom dawn l-injezzjonijiet ġeneralment il-popolazzjoni terġa' teħxin? Mhux hekk biss, ma rridx nikkritika l-Università ta' Oxford, imma meta jitwaqfu dawn il-mediċini, hemm ċans li inti żżid il-pis u ftit iktar. Allora għalfej għandek daqshekk fiduċja fihom. Għax l-ewwel nett mhux kulħadd tiwaqqafhom. Jiġifieri, jekk inti bdejt baxar. Huwa minnu li hemm din il-problema. Le, imma din John, u għalhekk meta jiena qed ngħid li jekk ħanibqgħu inħarsu lejn dil-problema kif dejjem ħarisna lejja, maħniex ħanaslu. Jekk ħanibqgħu b'din l-idea li ma rridx niftijem ħażin, l-exercise tajjeb, li niklu inqas tajjeb, li nixorbu inqas sokkor tajjeb, li immorru l-ġim tajjeb. Però l-esperjenza ta' anki trejni li jiġi magħna il-Weight Management Clinic, l-esperjenza hija waħda li meta dawn il-programmi ta' fitness li manna xej kontrihom aħna, imma x'in twaqqafhom daw, x'in twaqqaf whatever diet inti trid tuża, inti speċjalment jekk inti ħanerġa' ngħid għandek dik il-compulsion li tiekol, inti il-pace għadet ngħidilkom mhux mill. Però hemm differenza li Ministru. Mill-esperjenza tiegħi bħala tabib. Hemm differenza. Nafu illi jekk inti tiddeċiedi li għal omrok pereżempju tagħmel bħalentni tmur tiġri. Nafu li m'hemmx affarijiet ħżiena, side effects żiena li jistgħu jiġru lejhekk bħal Karl tiddeċidi tagħmel il-weight lifting u tagħmel il-high intensity training biex tibqa' fit. Taf illi dawn l-affarijiet mhux semlu lek sara. Fil-waqt li meta niġu għas-semaglutite nerġgħidlek aħna ma stana nsibu ebda studju illi juri. Però hekk forsi tajb tikkoreġini, forsi tista' tippuntaj tal isma'. Le jeżisti dak l-istudju jixed illi inti tista' tużah is-semaglutite għal ħafna snin mingħajr ma jkollok ebda problemi. Jiena dik il-kontradizzjoni jew dik hija differenza ċara illi nara. Imma skużi, jekk aħna qed ngħidu mena jiena rrid nibda niġri sija kuljum. Tajjeb. U ħanamel hekk u naqqast il-pace. Tajjeb. Imma x'in waqaft niġri reġa' żied il-pace u jiena anzi ngħidlek li jiżdied u biċċa miegħu u min għaw jismana li prova dieti u prova eżerċizzju u ġim mux nafjen, jaff li għetnajt il-verità. Ġifiri, bl-istess mod, is-semaglutite, il-GLP-1 agonist, minix ħanerġa insemmi isem partikolari, għax hemm miljun li ma jmur xaħat jaħseb li jena nifavorixxi xi wieħed minnhom. Il-GLP-1 agonist huma l-istess. Jekk inti waqqaft l-exercise u you went back to your ways, il-pace ħajerġa' jżid. Però jekk tibqa' tagħmel l-exercise tul ħajtek, din hija forsi il-distinzjoni partikolari li nixtieq li nindirizzaw jiena. Jekk inti tagħmel bħalentni
Skużani, qed nużalilek eżempju, imma jekk inti tagħmel bħal Anthony u tiddeċiedi li tul ħajtek ħatibqa' tiġri. Skużani daqsxejn, għax din. Imma jekk tagħmel ħajtek tuża is-semaglutide. Aħna nistgħu niggarantixxu lin-nies illi missa tagħmilhom ħsara? Sissa m'hemmx evidenza li tagħmel ħsara, John. Hemm evidenza l-kontra? Ħanerġa' ngħidlek, il-mediċina hekk timxi, sissa m'hemmx evidenza li tagħmel ħsara. Issa. Hemm studji dwar dan, Ministru? Nistantik dan. Mhuwiex long-term study li trid inti imma dan huwa studju minn Washington University fuq 2 miljun persuna li ġew iffollowjati għal ħafna snin. Li jużaw dan il-GLP-1 agonist is-semaglutide li qed nitħattu dwar. Dan huwa studju komparattiv qed jikkumpara nies li jużaw dawn il-mediċini u nies li ma jużawx. Issa għaliex ġibtu għaw. Ġibtu għaw għaliex dan huwa studju ta' dis-sena. Ħareġ f'Jannar ta' 2025. Ġibtu għaw għax dan huwa studju ippubblikat f'ġurnal jismu Nature Medicine. Nature Medicine mhuwiex ta' livell ma' medjokri. This is the premier medical journal. Ġifieri mhuwiex xi studju ta' ċajt. X'sab? Dan ħares lejn 175 parametru ta' saħħa. All right? Issa, taj li dan biss influenzaku le, jiena ġibtlek wieħed minn tal-aħħar u wieħed li qatt ma sar wieħed bħalu. L-effetti tal-GLP-1 agonists, okay, mhumiex kif konna naħsbu aħna fuq it-sokkor, fuq id-diabete. Nistiednek tħares lejn dal-istudju għax dan jidħol f'affarijiet bħal depressjoni, suicide ideation, ansjetà. Jekk il-GLP-1 agonista qabdet dawn l-affarijiet. Skizofrenija, Alzheimer's dementia. U dal-istudju qed jikkonferma li min jieħu dawn il-mediċini għandu prognosi aħjar fejn jidħlu dawn il-kundizzjonijiet. Imma, għax kellimna fuq side effects. L-istudju reġa' ikkonferma għal darb'oħra li iwa għandek perċentwali għolja li jekk toħodhom ħatħossok imdardar, ħatħossok minn fuqha, ħajkollok uġieħ ta' żaq. Kemm kbir dak il-perċentwal? The best in class ilaħqu 25%. Issa. The best in class 25% il-mediċini l-oħrajn li għedin fl-istess kategorija li jaffetwawk iktar. Però għaraw xed naqblu li dan huwa fuq periodu short term, medium term, long term, fuq kemm il-sena? Ara, da median qed ngħidu, jiġifieri dan ħadu il-pazjenti kollha u 4 years. Fuq 4 snin. Fuq 4 snin. Ovvjament ikun hemm pazjenti li ilhom jiġu followed up 8 snin u jkun hemm min ilu inqas. Però il-medjan huwa ta' pazjenti li kien ilhom jużaw semaglutide GLP-1 agonist għal 4 snin. Issa, skużani daqsxejn, issa jekk jiena bħala tabib, jiena bħala speċjalist, imbissa jiena bħala Ministru tas-Saħħa, studji bħal dawn li hemm visibilju ma nagħtix kasom u studji fuq new chemotherapeutic agent ma nagħtix kasom. U studji fuq new mediċini ġodda għal mar tal-qalb ma nagħtix kasom. Dak ħajkun ġudizzju inkun stupidu kriminali li dan l-affarijiet ma nagħtux kasom. Ġifieri jiena minix qed ngħid li dan bħal kull mediċina oħra, ovvjament irid jordna jilek xi ħadd li huwa speċjalist. One. Aħna qed nipproponi li ħanof. ċertu parametri, biex jordna jilek, li tkollok body mass index pjuttost. Aħna maħniex qed ngħidu li din ħantija b'xejn il xi ħadd li għandu BMI ta' 18. Aħna qed ngħidu BMI over 35. Għalfejn ma tiex xi ħadd li għandu BMI ta' 18? Għax aħna qed nitkellmu fuq trattament. BMI ta' 18 inti kważi underweight. Qiegħed so. BMI ta' 18. Imma
laqqas min għandu 25, 28, 30 aħna qed ngħidu minnu morbidly obese. Għandek BMI ta' over 35 u jien nistenna li ħajġi minn għandu BMI ta' over 30 u ħajgergirli għax ma tajnilux. Ministru, l-aħħar mistoqsija qabel ma naslu. BMI ta' 35 u marda mill-li semmejna. Hemm opzjonijiet oħra bħal kirurġija. Issa din hija xi ħaġa li jiena sħaqt fuqha fil-World Health Assembly. Inut li noqogħdu nitkellmu u inut li noqogħdu nħarfu fuq l-obeżità. Imbagħad għandek operation. Jew set ta' operations. Issa aqbel miegħi jew ma taqbilx. Jekk qed nitkellmu fuq l-obeżità kemm toħloq mart u toqtol nies. Imma allura jien jekk hemm operation li jien nagħmel ilek u jekk għandek il-pressjoni fejn jaqtielek jew mediċina ħatuż inqas. Jekk għandek mart tal-qalb naqqaslek ir-riskju li jaqbdek heart attack. Jekk inti kont propensi li jaqbdek stroke u tibqa' paralizzat għal omrok, jiena dak ir-riskju naqqastulek. Jekk għandek riskju li jiffejljawlek il-kliew u tispiċċa b'dialysis jew transplant, jiena qed nevitajjelek. Imma din issa ovvjament, dawn l-affarijiet huma affarijiet sbieħ u importanti u sabiħ li x-xjenza waslitna sew. Jekk ħanibqgħu naħsbu fuq l-obeżità, kif ilna naħsbu? Jekk mhux ħandaħlu frasna li iwa hemm mediċini u hemm operations li tagħmilhom u jfejquha l-obeżità, aħna ħanibqgħu nasqu ma naħsibx li biex nkunu ġusti ma' min jikkritikak ukoll. Ma naħsibx li dik essenzjalment hija l-aqwa verżjoni tal-kritika, fis-sens li naħseb ħadd ma jiddisputa isma' li l-kirurġija li tnaqqas daw id-dbatijiet kollha huma affarijiet tajbin li inti jkollok mediċina li tnaqqas daw id-dbatijiet u daw il-perikli kollha hija wkoll xi ħaġa tajba. L-inkwiet ta' ħafna nies huwa illi bħalma għadlek fil-bidu il-prevenzjoni hija aqwa mill-kura, għal ħafna snin il-prevenzjoni tajnija bissieq u kien hemm dan is-soft approach bħalma attenti. U konsegwentament ħafna nies ħajkollhom jaslu f'din is-sitwazzjoni fejn ħajkollna nagħmlu interventi li huma mhumiex xajta li inti tagħmel omrok tieħu l-lezzjonijiet mhijiex xi ħaġa żgħira u allura t-tama tan-nies hija illi iva nagħmluhom mela min qed ibagħti ngħinuh u nagħmlulu dal-kirurġija u nagħtuh dil-mediċina, imma wkoll fl-istess ħin appari passu nagħmlu wkoll l-impenn tagħna għall-prevenzjoni. Mela, Ministru, issa jidħol fix-xena il-każin, ħanaddi għal pawża qasira, narakom wara l-break fil-każin jien u l-Ministru Joe Etienne Abela. Grazzi tal-li segwejtu dan id-dibattitu sawnek għal-bqija tal-episodju u għal-episodju oħrajn tal-każin żuru Go Talkis on Demand jew inkella għal iżjed informazzjoni il-każin.mt/talkis.